Ivan Camilleri tkeċċa minn ġurnalist tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' The Times of Malta wara li allegatament kellu kuntatt ma' Jorgen Fenech lejlet li dan ipprova jaħrab minn Malta. Fenech huwa suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-aħbar ġiet żvelata fil-Gazzetta Malta Today fejn jingħad l-aħbar kienet ikkonfermata minn diversi sorsi. L-involviment ta' ġurnalist fil-każ issemma l-ħamis filgħodu mill-Ispettur Keith Arnaud waqt il-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra Fenech. Huwa kien mistoqsi mid-deputat Jason Azzopardi li huwa wkoll l-avukat tal-familja Caruana Galizia jekk kienx hemm xi ġurnalist li kkuntattja lil Jorgen Fenech. Arnaud ma kienx ċert iżda qal li jemmen li Fenech ġie marraf dwar dak li kien għaddej mill-aħbarijiet u reazzjoni ta' Fenech kienet li jitlaq mill-pajjiż. Madankollu l-Gazzetta Malta Today żvelat li l-Pulizija sabu messaġġi fuq il-WhatsApp li kienu jsemmu lil ċertu Ivan li kien wissa lil Fenech dwar l-arrest tiegħu. Isem Ivan issemma f'messaġġi bil-WhatsApp bejn is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u Tsuju Hrey Fenech. Ikkuntattjat mill-Malta Today Ivan Camilleri naqas milli jikkummenta u qal biss li se jiġġieled dik li sejjaħ bħala tkeċċija inġusta. Fenech ipprova jaħrab minn Malta mid-dar tiegħu f'Portomazzo permezz tal-jott lussus tiegħu. Huwa ġie arrestat u aktar tard tressa l-qorti mixli li kien il-moħħ wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fi-stqarrija l-kumpanija Allied News Limited ikkonfermat l-aħbar fil-Malta Today li keċċiet lil Camilleri minn ġurnalist veteran tat-Times. Il-kumpanija żdettajt li din id-deċiżjoni ttieħdet wara bosta fatti riċenti fuq numru ta' kwistjonijiet li ġewwa l-attenzjoni tal-kumpanija. Il-kumpanija żdettajt li għalhekk ridet tagħmilha ċara li Camilleri m'għadux membru fl-istaff editorjali tal-Gazzetta. Din ma kienx l-ewwel darba li Camilleri kien f'nofs kontroversja. F'Novembru illi għadda legatament huwa nqabad jisraq oġġetti ta' kwalità għolja ħafna minn supermarket fin-Naxxar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.